'cause we are with you. We are with you. We Dan huwa fl-interess tiegħek, fl-interess ta' wliedek, fl-interess ta' pajjiżna. Għalhekk miegħek għal Malta. Dan kien il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista fit-tmiem attività taħt it-tenda fir-Rabat li fiha kien intervistat minn Amanda Ċappara Mizzi. Matul l-intervista Bernard Gregg spjega kif il-Partit Nazzjonalista jemmen f'politika ta' libertà u li saħħaħ id-drittijiet fil-waqt li l-Partit Laburista jara x'se jagħmel biex joħnoqlok il-libertà permezz ta' proposti bħal dawk li iġġielek tissieħeb f'union bil-fors. Meta kienet jitkellem dwar il-pjaga tal-għoli tal-ħajja, Bernard Gregg spjega kif il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ser joħloq il-kunċett tal-living wage fost diversi proposti oħrajn dan fil-waqt li ser ikabbar l-ekonomija ta' pajjiżna u joħloq il-ġid permezz ta' setturi ekonomiċi ġodda. Noħolqu xogħlijiet ta' kwalità, kundizzjonijiet mill-aqwa u b'salarji b'saħħithom. U allura l-isbaħ ħaġa li għandhom daw is-setturi taf x'inhi? Illi ma nibqgħux dipendenti biss mill-kostruzzjoni, li biex nagħmlu l-flus neqirdu l-ambjent, li biex nagħmlu l-flus neqirdu t-townscape u l-landscape u l-streetscape, li biex nagħmlu l-flus inkomplu nifgaw lin-nies. Imma dawn is-setturi ħanoħolqu l-ġid u s-sabiħa hija li m'hawnx ħanamlu ħsara lill-ambjent. Waraw daqsxejn kemm meta jkollok viżjoni, kemm tista' tagħmel il-ġid u tuħsib li ma tagħmilx id-deni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-viżjoni tiegħu għat-trasport tal-massa f'pajjiżna. Rent quddiemek għandek għażla. Jew li jsir xi ħaġa fatwali, fattibbli u riċerkata kif suppost u costed u tista' ssir f'5 snin u nibdew nindirizzaw il-problema ta' traffiku minnu fih. Jew ħadd ieħor illi jagħmel ħafna presentations u sfortunatament qed jgħidlek din jien minix se nagħmilha. Bernard Gregg reġa' tenna kif il-costings tal-Partit Nazzjonalista huma lesti u ser ikunu ippubblikati fil-jiem li ġejjin. Il-costings tagħna qegħdin hemm saru huma fattibbli huma serji u se nagħtuhomkom ukoll. Nifhem li l-Partit Laburista Robert Abela rridhom fideh biex jikkopja dawn ukoll. Imma inħalli lilu għallinna l-costings tiegħu huma 3 biljon xi ħaġa u lu evidenti illi laqqas qiegħed jikkalkula il-metro għax il-metro waħedha tiswa skont huma il fuq minn 6.2 biljun euro. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega wkoll il-benefiċċji tal-ESG fejn saħaq li fil-waqt li Robert Abela qed juża politika negattiva fejn ibeżza u jikdeb dwar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista, Gvern immexxi minn Bernard Gregg mhux se jkun qed iżid biżijiet ġodda imma ser imexxi politika serja, matura u ta' responsabilità biex ikollna pajjiż aħjar.